Mela, nistanti parri tal-axar fuq daw li jaqtaw din ismawa ħafna. It-tfal tal-iskola, Karlu Romina, jagħmlu 3 xhur holidays tas-sajf. Ma ngħidulhomx u issa lajlek 3 xhur u ibqa' miegħi binti. Le, l-ewwel ġurnata tal-iskola nerġgħu immorru wara l-iskola. U forsi ħafna biki, u forsi ara naqret nerġa' fi 5 filgħodu. Tgħaddi l-ewwel ġurnata tnejn li reġgħu draw. Vera. Mela nħidru niftakru li kollox nerġgħu nidraw number 1. U aktar importanti minn hekk, irrid niftakar x'kien joġobni u x'kont nieħu gost nagħmel f'dak iż-żmien li kien aħjar għalija. Mela ħafna nies laqgħu mill-exercise jgħiduli meta kont nagħmel l-exercise kont norqod aħjar u maħjar kull enerġija ħwejjex jidħluli aktar pożittiva. Mhux għax dak il-ħin kont ikun looking forward li mura training ta' għax kemm ikun aħjar noqgħod fuq is-sufan bil-gvern ta' fuqi, ma kienx ikun bdiet noħroġ mid-dar, imma once li kont nasal hemm kont nisma' l-mużika, kont nieħu pjaċir ngħid kelma ma' dik ngħid kelma ma' l-oħra, kienet għalija ħarġa, kienet għalija żvok, kienet għalija progress li nistammur nixtri ħwejjeġ li aktar joġbuni, aktar stil li joġobni, kont qed nispira l-ħadd ieħor, kont bis-saħħa tiegħi li qed insajjarin, qed insajjar aktar ħelti għall-familja. Mela rridu niftakru il-kol kemm aħna. Għalina personali x'kien joġobna dak iż-żmien jekk qatt tagħmilnieh. Jekk għadna qatt m'għamilnieh, tkun l-ewwel darba. Lil dak li kun ħanajdlu għadu ġej il-honeymoon period. Għax l-iktar żmien. Grazzi ħabibti mill-qalba. Grazzi. Sinjuri bqgħu magħna li issa wara ir-riklami ħankunu qegħdin fil-kċina u ħansajru naqra riċetti bnini u tajbin li anki wkoll faċilment tistgħu tagħmluhom għall-familja tagħkom.